Iż-żieda fil-kwalità u fil-volum tal-proprjetà fl-aħħar 5 snin, kif ukoll skemi soċjali maħruġa mill-Gvern, waslu sabiex in-nies investew iktar fil-qasam tal-proprjetà. Riżultat ta' dan, fl-ewwel 6 xhur tas-sena, in-notara raw żieda ta' 23% fl-ammont ta' riċerki mitluba għal konvenji li saru. Din iż-żieda sarfet fi dħul akbar ta' 43% għall-Gvern meta mqabbel mal-istess 6 xhur tas-sena ta' qabel. In-notar Malcolm Manjon spjegalna li għalkemm wieħed jista' jaħseb li dan seta' kien minħabba żieda fit-tariffi, dan mhux neċessarjament korrett. Inti meta għandek żieda fil-volum tax-xogħol, x'inhu jiġri? Meta tagħmel riċerka u qed tfittex fuq l-individwu, mela jekk dak l-individwu qabel ħanejdu hekk tur l-ewwel 5 snin mill-aħħar 10 snin kellu 15-il transazzjoni, riċerka ħarġet €100. Jekk imma fl-aħħar 5 snin dal-individu għamel kuraġġ investa u rnexxielu jbieħ u għamel 30 transazzjoni, mela for the same 5 years, inti f'daqqa waħda riċerka flok €100 tiġik €250. Il-bidla fil-liġi tal-wirt ukoll għenet lin-negozjanti jimxu biktar ħeffa għal Manjon li fisser kif bil-liġijiet ta' qabel ħafna proprjetajiet kienu jispiċċaw mitluqa minħabba il-komplikazzjonijiet li jinqalaw. Ġew introdotti diversi miżuri leġislattivi fl-aħħar 5 snin li effettivament żganċaw ċerta problemi minn fuq proprjetà li ma setax tinbieħ. L-iktar ovvjament waħda li nafu li hija popolari hija l-famuża 495 ngħidula aħna f'termini legali tal-Kodiċ Ċivili fejn il-proċedura fejn inti jekk għandek proprjetà ġej minn wirt fejn qabel kien hemm diffikultà sabiex din tinbieħ, illum hemm proċedura li wieħed jista' jsegwi sabiex dak il-proċess isir u ovvjament ħadd ma jibqa' ħanejdu hekk fil-limbu. In-notara innotaw kif programmi innovattivi oħra li ħoloq il-Gvern ikkontribwixxew għaż-żieda fi-dħul, fosthom il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li attira investiment fi proprjetà iktar lussuża, l-iskema tal-first time buyers li għenet żgħażagħ jagħmlu l-ewwel pass u jinvestu f'proprjetà, kif ukoll skemi soċjali oħra li qed iwasslu biex iktar persuni ikunu s-sidien tad-djar tagħhom.